biċċa kbira nikteb f'sens individwali, f'sens solitarju wkoll, ġifieri għalija hija xi ħaġa solitarja, nħobb ninqata' għalija nnifsi u jekk sa nikteb ma nkunx irrid distrazzjonijiet. Pereżempju hawnhekk għandi terrazzin nista' noqgħod nikteb fuqhom ma jirnexxilix għax inħoss li jkun hemm wisq distrazzjonijiet. Nipprova naħseb meta kienet l-ewwel darba li naħseb bħal ħafna tfal meta tkun l-iskola tinduna li tobgħod is-somom imma tħobb tikteb. U speċi naħseb l-iktar ħaġa li kont insib ma kienx faċli imma li tiġini iktar naturali kienet li nikteb xi composition dak iż-żmien hekk konna ngħidula l-iskola. Però ħafna drabi mbagħad meta bdejt nikteb f'sens iktar letterarju, iktar bdejt nikteb poeżiji. L-ewwel affarijiet kienu poeżiji iktar milli stejjer jew xi ħaġa. U l-poeżija hija xi ħaġa li hija mużikali, ara b'xi mod naħseb iddur ma' widnejk b'ċertu mod li tibda tgħid ara di qed toġobni ħanniżilha. L-iktar kitba li kellha proċess fit-tul għalija meta ktibt romanz l-ewwel darba ġifieri, s'issa wieħed ktibt imma ma nafx jiġu oħrajn. Dak huwa proċess fit-tul, allura ikun hemm ċertu xi ħaġa taħkmek u tkun trid ta' kuljum tintefa' tagħmel mqarbit oħra. Dik xi ħaġa li konsibta interessanti għax jien m'iniex waħda minn dawk li għaw ħafna xi ħadd bħal Alfred Sant. Naf li Alfred huwa tip li jrid jikteb tant kliem kuljum. Jien m'iniex dak it-tip. Tal-bidunet kienu poeżiji ta' mħabba adolescenti insomma l-biċċa kbira. Imbagħad fis-sebgħinijiet bdejt nittratta suġġetti politiċi, ħafna minnhom li kellhom x'jaqsmu ma' ċerti inġustizzji li wieħed kien jara fis-soċjetà kemm viżavi n-nisa, kemm viżavi dak iż-żmien kelli ideoloġija ħafna iktar xellugija millum. Pereżempju kont qed nikteb iktar affarijiet li kellhom x'jaqsmu mal-ġlieda tal-proletarjat, pereżempju affarijiet ta' dat tip. Anki fuq sitwazzjonijiet internazzjonali. Kien hemm il-kolb ta' stat fiċ-Ċilì, pereżempju. Li kien inħass ħafna fl-Ewropa. Konna kollha nisimgħu dik il-mużika ċilena li kienet influenzjana ħafna u konna ridna nwasslu l-istorja tagħhom anki fil-kitba tagħna. Konna bdejna naqraw Garcia Marquez u dawna l-influenza tal-Amerika t'isfel fil-fatt kienet tinħass ħafna u apparti minn hekk kont skoprejt ukoll anki meta kont student ta' Londra pereżempju li kont sirt ħbieb ma' ħafna nies minn South America, minn Central America, Costa Rica, postijiet hekk. U konna sirna nafu li kemm kellna affarijiet in common kulturalment. Ħafna iktar milli kont nimmaġina. Li kienu jaħsbuni kienu jgħidu la gringa. U niftakar daw kienu jaqbżu għalija, non es gringa, es latina. Alegría, alegría con coco y anís. Aguacate. Fis-snin 70-80 dak iż-żminijiet kont ħabiba ħafna ma' għadni s'issa ħbieb ġifieri ma' Mario Vella li ukoll kien jikteb u konna qisna nilagħbu logħba tennis biex niftehmu li hu jikteb storja, pereżempju, u jiena nieħu xi ħadd mill-karattri tiegħu u
nikteb storja li jisa tirrispondi għall-istorja tiegħu. Biċċa kbira tal-awturi naħseb iktar kienu rġiel milli nisa. Konna ħriġna ktieb Malta The New Poetry dak iż-żminijiet li fil-fatt kont l-unika mara fih, l-oħrajn kollha irġiel kienu. U anki meta għamlu li dedika ċerti awturi oħrajn li kienu f'dak il-ktieb, kienu għallu li l-linja li żewqet dan il-ktieb b'doża femminili. Ġifieri l-idea tagħhom kienet tajba, ġifieri ma kienx hemm xi. Imma naħseb li ma rrealizzawx li nofs il-popolazzjoni huma nisa. Il-moviment tal-emanċipazzjoni tal-mara kien grupp ta' nisa. Kien hemm anki irġiel li kienu membri, ġifieri ħafna drabi pereżempju biċċa kbira nisa. Kien moviment feminist bikri, ngħidu bikri, an early feminist movement f'Malta. Kellna anki magazine indipendentement mill-partiti politiċi, ġifieri iktar biex nipprovaw nagħmlu daqsxejn ħoss għal-drittijiet tan-nisa. Pereżempju konna nikbu x'qed jiġri barra minn Malta fejn nistgħu nikkopjaw ċertu progress li sar barra. ċerti aspetti dak iż-żmien Malta fil-bidu tas-sebgħinijiet konna għadna li pereżempju mara fil-servizz pubbliku trid tirriżenja jekk tiżżewweġ, ma tistax tibqa' taħdem għax il-breadwinner huwa r-raġel. Dik kienet l-idea dak iż-żmien. U kien hemm ukoll kwestjoni tal-paga ma kienx l-istess għan-nisa u għall-irġiel. Ma nafx illum suppost equal pay for equal work, imma ma nafx kemm fil-verità titraduċi ruħha hekk. Konna nikbu fuq dawn l-affarijiet u anki fuq affarijiet soċjali, fuq divorzju pereżempju, fuq anki fuq l-abort, naħseb li ġieli konna tkellimna dak iż-żmien li kienet xi ħaġa propju li sal-lum għadha tabu. Ma niftakarx li ħadna xi pożizzjoni partikolari, ma konna bdejna ngħidu naħseb ta' min nitkellmu fuqhom dawn l-affarijiet għax affarijiet li nafu li jiġru. U mbagħad fis-snin 80 lej l-aħħar ta' snin 80 kienet waqfet ukoll kummissjoni governattiva, kummissjoni għall-avanz tal-mara li fil-fatt kont maħtura membru fuqha dika u kien irnexxielna anke nbidlu l-liġijiet li kienu għal ħafna snin in-nisa ma kellhomx parità mal-irġiel, bdejna nidentifikaw x'kienu, ġifieri kien qisu pass ieħor li kompla fuq dik l-ewwel għajta tal-feminiżmu f'Malta. Jien kont għadni żgħira mhux ħażin, ġifieri for early 20s ħaġa hekk. U allura anki il-memorja tiegħi ta' dak iż-żmien mhux li niftakar ħafna dettalji, però naf li konna niltaqgħu taħt il-biblioteka Pjazza Reġina, pereżempju, madwar mejda, u nixorbu xi ħaġa u kulħadd jereġ bl-idea tiegħu jew kiteb xi ħaġa, naqra xulxin, affarijiet hekk. Kien ambjent sabiħ. U kien hemm ukoll il-programm fuq il-rediffusion dak iż-żmien. U kien hemm ukoll il-magazine, il-journal jismu Il-Pulse li ġieli kont nikteb fih, ma dak iż-żmien ukoll bl-Ingliż anke l-poeżiji kont niktebhom bl-Ingliż. Kont għadni ma nħossniex daqshekk ċerta li nista' nikteb tajjeb bil-Malti. Anki minħabba il-mod kif tallimna l-affarijiet, id-dar bil-Malti konna nitkellmu, qatt ma konna nitkellmu bl-Ingliż, ġifieri. Però l-iskola immedjatament total immersion fl-Ingliż.
U allura meta bdejna nitalmu nikbu bl-Ingliż, b'lingwa li ma kontx nuża. Allura bqajt naħseb ħaġa li tiġrilek la ma tinduna li kollok ċerta qasma fil-personalità tiegħek, parti minna Maltija, parti minna Ingliża. Ingliża ta' Malta terġa' għas Ingliża tal-Ingilterra. Ħaġa li realizzajt dwari poezija bqajt nikteb poezija bl-Ingliż, però bdejt ukoll għamilt deċiżjoni konxja li nibda nikteb poezija bil-Malti. U xi ħadd bħal Paul Xwiereb, kritiku magħruf li kien ukoll il-direttur tiegħi meta kont naħdem il-librerija tal-Università, kien qalli li għamlet qabża l-qoddim il-poezija bil-Malti, meta bdejt niktebha bil-Malti. Però bqajt nikteb poezija kemm bil-Malti kemm bl-Ingliż, mentri l-proża sibt illi nħossni ħafna iktar komda niktebha bl-Ingliż. Dik il-novel, infatti l-ewwel tibda fl-ambjent tal-familja. San Ġiljan, fi żmien ta' qabel ma ġie distrutt. Fi żmien ta' meta kien għadu kollox kif kien. Kienu għadhom jiġu l-pitturi, pittru il-bajja ta' San Ġiljan, etc. Tibda dak iż-żmien. Infatti il-novel tibda 1938 qabel il-gwerra, se jiena twilit immedjatament wara l-gwerra. In general, libreri in general, kemm barra minn Malta, kemm hawnhekk, pereżempju il-British Museum Reading Room li m'għadix teżisti bħala reading room kien ukoll post li kien assolutament isaħħarni. U inkludejta hawnhekk din ir-reading room fin-novel li ktibt għax ċertu affarijiet importanti li f'dik l-istorja kienu seħħew propju hawnhekk ġo din ir-reading room u anki f'tal-British Museum. Ġifieri dawk inkludejthom għax għalija sinifikanti ma kienu sinifikanti anki fl-istorja. Għamilthom sinifikanti għall-istorja. Il-Biblioteka Nazzjonali dak iż-żmien kienet għadha l-Royal Malta Library għal ħafna snin li kont nafa meta kont għadni żgħira. L-ewwel darba li kont ġejt kont għadni teenager biex nipprova għax kienet taġixxi ta' public library dak iż-żmien ukoll kont ġejt nipprova nissellef xi kotba li interessawni u niftakar dak li tlabt ma kellhomx. Ġifieri ma tantx kont ħadd impressjoni tajba dak iż-żmien qed nitkellem 1950s dak iż-żmien. Eventually meta dħalt fil-professjoni ta' librarian, kellix naqsam hawnhekk għax konna bdejna proġett. Dak iż-żmien jiena kont deputy librarian l-Università u konna bdejna proġett hawnhekk man-National Library li dejjem interessatni, xorta baqgħet interessani għax post sabiħ apparti minn kollox post sabiħ għandu jkollu post ċentrali fil-memorja nazzjonali żgur. U konna naħdmu fuq kienet proġett ġdid biex nifformaw il-Bibliografija Nazzjonali ta' Malta, ġifieri li kull item li kien joħroġ Malta li jiġi publikat jew anki dwar Malta, barra minn Malta, li nikkatalogawh to full international standards. Dika ġifieri l-iktar li kellix naqsam bħala proġett, però qatt ma kont impjegata hawnhekk, però tant kien hemm mutual respect, kienu jinkluduni qisni waħda mill-istaff. U għadni niġi hawn sal-lum u niġi mill-qwa qisni waħda ta' ġewwa, mhux ta' barra. Fil-professjoni tagħna li n-nies tibqa' professjoni żgħira ma tibqa' tħosshom li huma parti mill-familja tiegħek meta tkun għamil ċertu żmien taħdem fiha. Il-PhD tiegħi hija fuq militancia as national memory. Anki dika ġifieri tajta importanza għax naħseb li hija xi ħaġa li il-memorja nazzjonali naħseb li importanti għax
tejna nistabilixxu fejn aħna f'postna fid-dinja. U naħseb li dika xi ħaġa li hija importanti. Infatti għadni sal-lum nagħti kontribut fil-Kunsill Nazzjonali tal-Arkivi. Kont insib ċerta paċi u ċerta ordni u ċerta kurzita li qiegħda tiġi imwieġba ġol libreriji. Allura, hekk naħseb li għadni forsi parti minn ruħi għadha ddur l-ewwel hemm fil-libreriji. Bla dubju. Meta kont għamilt l-interview mal-università back in the 60s, kienu staqsawi li din ħaġa speċi għaliex mħajra li taħdem ġo librerija, per eżempju, xi ħaġa hekk. Ma niftakar li kontat naħseb the stock answer li għatu għax inħobb il-kodba. Ovvjament minn dak iż-żmien law tallimt li ġo librerija mhux kodba biss. L-ewwel nett ġifieri l-ewwel ġob li kelli kien fil-periodical saqs kien kodba propja, kien ġurnali, journals. U dik xi ħaġa li mbagħad titgħallem li librerija hemm diversi tipi ta' dokumenti, mhux kollha huma tal-karta, iktar u iktar madda żmien iktar bdew isiru mhux tal-karta ħafna minnhom ġifieri. Mbagħad iktar milli l-ktieb innifsu tibda tmur lejn l-idejat, the ideas behind the book, moħħok jinfetaħ ħafna iktar ġifieri. Nista' ngħid bħala hekk dawra tont mas-suġġett. Dawn tip ta' publishing li qed isir bħalissa ħafna romanzi u affarijiet ta' dan it-tip ġifieri li qed joħorġu. Nipprova nara hekk, però bl-annuċċali diffiċli misni l-bist annuċċali fil-fatt biex nkun nista' nara aħjar. Iva, niftakar Gawcher, Oreste Calleja, per eżempju, dawna kienu kodba li ħafna drabi kienu joħorġu biċċiet. Illum ħareġ per eżempju minn page 1 sa page 50. U l-ġimgħa ta' wara kienu joħorġu biċċiet u taqqat ktieb naħseb kemm għal raġunijiet ekonomiċi li dak li jkun jixtri ftit bin-nifs, qed tixtrih bin-nifs u taqrah bin-nifs ukoll. Niftakar il-mami tiegħi issemmi li kienu jabbonaw huma u mbagħad joqogħdu jaqraw fil-għaxija, pereżempju hi kienet taqra lill-familja l-waqt li kell. Jaqraw l-istorja ta' dik il-ġimgħa pereżempju ta' dak ix-xahar skont xikun. Pereżempju Joe Frigieri kittib ħafna iktar reċenti, modern, novelli, ġifieri short stories. Nismaħħom jgħidu novelli. Da publikat 2017, ritratt sabiħ ta' Joe. Oliver Frigieri, ħafna kittiba ta' da' żmien insomma. Fosthom pereżempju xi ħaġa tiegħi stess, xi poeżiji tiegħi stess, klessidra, versi ta' żmien maħrub dan li kont ippubblikajtu xi 2014 fil-fatt u indunajt li kienu talbuni anki biex niffermaħ ġifieri. U dan huma xi short stories ukoll, novelli, Happenstance, Tales of Circumstance li jiġi ppubblikat fit-2012 ukoll. Anki meta ħadd din l-award mill-Konsil Nazzjonali tal-Ktieb. Meta ċempel li Joe Battista u għalli ġejt magħżula biex tieħu din l-award, ġejt ngħid oħra di possibbli jew għax jien stess m'għandix dik il-fiduċja fiha nnifsi li ħafna kittieba jkollhom u nammira fihom tal ukoll. Jiena fiha ma tantx nara, ma tantx inħossha. Ġifieri verament xi ħaġa li dejjem toħodni b'sorpriża. Timlix rasek.
li sa tagħmel xi kapolavur għax m'intix sa tagħmel kapolavuri. Dak żgur dik l-ewwel waħda. Kull ma satajt u sa tikteb diġà qalu u kitbu xi ħadd ieħor li taqtax qalbek le xorta ġifieri għandek il-mod tiegħek kif tara l-affarijiet, allura tajjeb li dik il-perspettiva iddaħħalha fil-kitba, però timmaġinax affarijiet kbar għax m'hemmx affarijiet kbar. Anki l-kittieba kbar xorta naħseb li biż-żmien se jintesew, biż-żmien se jkun hemm ħafna kritika tagħhom, ġifieri jaħseb wara xi ħadd bħali li ma nħoss li għandi xi talent enormi ġifieri. Hija xi ħaġa li tħossha ġo fik, trid tagħmilha, ma tagħmilha. Però ipprova jekk se tagħmilha, ipprova għamilha l-aħjar li tista' tagħmilha. Ġifieri dak li il-kapaċitajiet li għandek użhom għall-massimu.